It-tbassir se jitwassal lilkom bl-isbaħ xewqat ta' Ejja Bets. Dejjem ilab b'mod responsabbli. Antonello Belesel mill-Komunitikom merba 18 il-programm mis-sensiela it-bassir. It-tieni ġurnata tal-kampjonat jew Health Malta Premier se tlaqqana ma' sfida klassika tal-futbol lokali, dik bej Valletta u Hamrun Spartans. It-tnej fetħu l-impenji tagħhom fil-kampjonat tal-ewwel sitta b'suċċessi kontra Mosta u Taxxi Rainbows rispettivament. It-tnejn huma fost il-favoriti li jispiċċaw fil-pożizzjonijiet ta' quddiem anki f'dan it-tieni kampjonat. It-tnejn għandhom set partitari reali wara t-tim tagħhom li se jkunu qegħdin jinċitaw lil Benjamini sal-aħħar suffara. U dan jagħti garanzija li nhar is-sibt li ġej fit-Tony Bezzina Stadium fl-erba' aħna se nkunu qegħdin naraw spettaklu sew fuq il-ħaxix kif ukoll fiż-żewġ naħat fejn se jkunu skjerati il-partitari numerużi illi tal-iljun u tas-sikkina dejjem iġibu magħhom. Minħa l-oħra fit-tmiem il-ġimgħa li ġej ser ikollna l-ewwel round tat-Tazza BOV Challenge. L-aktar konfront interessanti ser ikun dak se jiftaħ il-kompetizzjoni hekk kif is-sibt fis-Satej ġewwa l-Victor Tedesco Stadium, Gudja United ser ikunu qed jisfidaw lil Fgura United. Il-Gudjani rebħu 4 mill-aħħar 5 logħbiet li labu fil-kampjonat filwaqt li minkejja li għaddejjin minn fażi ftit negattiva Fgura United xorta waħda għandhom jiġu meqjusa bħala tim tajjeb u għalhekk wieħed jistenna sfida mis-silta bejn dawn iż-żewġ timijiet. Jiena li se naqafaw ser nibgħatkom għar-riklami u nfakkarkom illi wara din il-waqfa ikonna l-intervent ta' Roberto De Brincat fejn jidħol futbol internazzjonali. Finalment ser naraw il-previżjonijiet laħanatijin għall-logħbiet sew tal-kampjonat jew Health Malta Premier kif ukoll għat-Tazza BOV Challenge kif ukoll il-kwoti tal-logħbiet illi Roberto De Brincat se jkun qed isemmi fl-intervent tiegħu kwoti ġentalment offruti mill-sponsors tagħna Ejja Bet. Pas-soltu infakkarkom. Dejjem ilabu b'mod responsabbli. U ħsieb. Ejjabet.com, l-għażla tal-Maltin, fejn tista' tilab u tirbaħ, ingħaqad, iddepożita, biċ-ċans li tirbaħ. Ejjabet.com, dejjem ilab b'mod responsabbli. Salmilkom u nilqakom għal parti tiegħi waqt il-programm it-bassir għal din il-ġimgħa fejn se nitkellem dwar żewġ logħbiet mill-kampjonat Premier Ingliż. L-ewwel logħba ħad tkun dik bejn Newcastle u Aston Villa filwaqt li l-logħba l-oħra hija l-logħba ta' tmiem il-ġimgħa dik bejn Arsenal u Manchester United. Newcastle kontra Aston Villa, it-tim li jinsab fit-8 post, il-Magpies, filwaqt li l-Villa jinsabu fit-3 post tal-klassifika. Naħseb li hija logħba li għandha tkun waħda bilanċjata għalkemm skont l-odds ta' Ejja Bet Newcastle jibdew bħala favoriti li jiksbu 3 punti, naħseb li din ħatkun logħba bilanċjata, żewġ timijiet li huma tajbin fuq il-karta, nemmen li Aston Villa anke l-klassifikaturi li huma aħjar minn Newcastle għandhom 10 punti aktar minn Newcastle, però ovvjament Newcastle meta jilagħbu ġo darhom mhumiex tim faċli li jiġi magħlub. Għaldaqstant nemmen li din ħadkun logħba bilanċjata fejn ir-riżultat ta' draw naħseb li huwa l-aktar wieħed prevedibbli li eventwalment iż-żewġ timijiet jispiċċaw bih fit-tmiem id-90 minuta. Arsenal kontra Manchester United, Arsenal li ovvjament jinsabu fl-ewwel post tal-klassifika 7 punti vantaġġ fuq Manchester City, filwaqt li Manchester United jinsabu fil-5 post 15 punt taħt il-Gunners. Ovvjament bħalma juru l-odds ta' Ejja Bet, Arsenal jibdew bħala favoriti, nista' ngħidu stra favoriti li jiksbu 3 punti minn din il-logħba, però wieħed ma jridx jar mill-Manchester United. Manchester United li bil-ħatra ta' Michael Carrick bħala manager
ad hoc sa tmiem l-istaġun. Mill-ewwel bdew fuq siq tajba, kisbu rebħa fid-derbi kontra Manchester City bl-iskor ta' 2-0 u naħseb li ovvjament kapaċi jagħtu logħba iebsa lill-leaders tal-klassifika li għadhom ġejjin mir-rebħa konvinċenti ta' 3-1 barra minn darhom kontra Inter fiċ-Champions League fejn bekk Arsenal jinsabu fl-ewwel post taċ-Champions League punti massimi u din hija xi ħaġa li ovvjament ta' min ifakkara. Naħseb li għalkemm Arsenal jibdew favoriti wieħed ma jridx jarmi lill-United. Jiena tbassir tiegħi għal din il-logħba se jkun rebħa għal Arsenal, però nemmen li tkun rebħa sofferta f'logħba bilanċjata. Għaddi biex nagħti ħarsa lejn żewġ logħbiet mill-kampjonat tas-Serje A fejn ovvjament fil-programm li għandna fit-tmiem il-ġimgħa l-aktar żewġ logħbiet li jispikkaw huma dawk bejn Juventus u Napoli u Roma kontra Milan. Juventus kontra Napoli logħba partikolari speċjalment għaż-żewġ coaches li huma żewġ ex-coaches tat-timijiet fejn ovvjament Antonio Conte ħajritorna lura fl-Allianz Stadium, l-istadium li fil-bidu tal-istaġun kulħadd kienet jistenna li ħajkun l-istadium tiegħu qabel ma huwa iddeċida li jkompli bl-avventura mal-Partenopej min-naħa ta' Juventus. Luciano Spalletti jaffronta lit-tim li miegħu rebaħ għall-unika darba il-kampjonat tas-Serje A, tim li kien l-ewwel wieħed li taħ it-toma tat-telfa lura f'Diċembru tas-sena li għaddiet. Nemmen li din għandha tkun logħba determinanti għaż-żewġ timijiet. Juventus jekk iridu iżommu l-pass biex jispiċċaw mal-ewwel erba' u jħallu tama żgħira li jistgħu jiċċelenġjaw għar-reb tal-iskudetto żgur ma jistgħux ifallu 3 punti, filwaqt li għal Napoli bħalma sħaqt nhar it-tnejn fil-programm Botta u Risposta wara d-diżappunt enormi tad-draw li kisbu kontra Copenhagen fiċ-Champions League, il-logħba ma' Juventus u mbagħad ovvjament sussegwentement dik kontra Chelsea fiċ-Champions League kapaċi ikunu determinanti għal futur tal-istaġun kemm ta' Napoli u wisq aktar ta' Antonio Conte. Jiena nemmen li anke minħabba l-ammont ta' injuries li għandhom Napoli, Juventus jibdew favoriti biex jiksbu 3 punti, però ovvjament hija logħba miftuħa għal kull riżultat. Roma kontra Milan, Gasperini kontra Allegri, futbol offensiv kontra futbol difensiv. Żewġ timijiet li ovvjament kellhom sissa staġun konvinċenti, kemm Milan u kemm Roma, fil-fatt jinsabu fl-ewwel 4 postijiet tal-klassifika. Roma li bl-akkwist tal-attakkant Olandiż Malen jidhru li solvew il-problema tal-istriker, filwaqt li Milan jidhru li ħajkunu hemmhekk sal-aħħar. Ovvjament il-fatt li mhux qed jilagħbu f'kompetizzjoni Ewropea dak qed jgħin lil Allegri biex ikun jista' jipprepara bl-aħjar mod it-tim għall-logħbiet tal-kampjonat. Ir-rebħa li kisbu fit-tmiem il-ġimgħa ovvjament kienet waħda konvinċenti min-naħa ta' Milan u saħħetilhom l-ambizzjoni tagħhom li jispiċċaw mal-ewwel erba'. Jiena nemmen li din il-logħba anke peress li naf sew kif jipprepara l-logħbiet Allegri, naħseb li tkun logħba ta' draw. Allegri ovvjament bid-draw ikun kuntent, Gasperini le, però naħseb li din tkun logħba ta' draw. Nirringrazzjakom tal-attenzjoni u nsellmilkom. L-aqwa esperjenza lokali fuq eabet.com. Ingħaqad magħna u irbaħ. Tista' tilgħab fuq għażla vasta ta' Casino Games jew fuq l-isport favorit tiegħek. eabet.com. Dejjem ilgħab b'mod responsabbli.
Dan il-programm ġie mwassal lilkom bl-isbaħ xewqat Tejja Bet. Dejjem ilab b'mod responsabbli.